It-22 ta' Awwissu 2012 f'lejla sajfija tħabbret il-mewt tal-eks Prim Ministru u mexxejn Laburista Dom Mintoff fl-età ta' 96 sena. Dakinhar eluf bkew it-telfa tal-Perit Mintoff, xhieda tad-differenza li jagħmel f'ħajjet in-nies. Dan der ċar ukoll fil-funeral statali li sar fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, kif mijiet ta' Maltin inġabru hemmhekk u kantaw l-innu Malti. Dom Mintoff tweled f'Bormla fis-6 ta' Awwissu tal-1916 u huwa kien it-tifel ta' Wenzu u Ċetta. Il-Perit Mintoff studja fl-Università ta' Malta u studja wkoll barra minn Malta f'Oxford. Kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista u wara kien deputat mexxej. Mintoff kien deputat Prim Ministru Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u r-Rikostruzzjoni fl-ewwel Gvern Laburista ta' Pawlu Boffa. Wara l-isplit fil-Partit Laburista, Mintoff sar mexxej Laburista f'Ottubru tal-1949. Il-Perit Dom Mintoff serva bħala Prim Ministru ta' Malta f'erba' leġislaturi differenti. L-ewwel leġislatura kienet dik tal-1955 meta Malta kienet għadha kolonja tal-Gvern Ingliż. Wara li Malta kisbet l-indipendenza, Mintoff sar Prim Ministru fl-1971 u baqa' jmexxi lill-pajjiż sal-1984, kif wara ħalla postu lil Karmenu Mifsud Bonnici. Fost l-akbar kisbiet li ġraw f'Malta taħt it-tmexxija tal-Perit Mintoff kien hemm dik tal-kisba tal-Ħelsien meta fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 il-bażi navali Ingliża telqu darba l-dejjem minn pajjiżna. Intant, fost dawk li selmu l-memorja tal-eks Prim Ministru Mintoff kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li f'intervista fuq One Radio sostna kif il-Perit Mintoff jibqa' sinonimu maż-żgħir. Jien għalija Mintoff jibqa' sinonimu maż-żgħir. Sinonimu mar-ruħ soċjali. Sinonimu mal-prinċipju tal-ġustizzja soċjali. U llum elu 10 snin bil-mewt tiegħu jien għalija Mintoff jibqa' ħaj fil-prinċipju, ħaj fil-memorja tiegħu. U minn hawnhekk naturalment insellem il-memorja tiegħu u insellem ukoll il-ġid kbir li jagħmel bris iż-żgħir u bris il-pajjiż mod ġenerali.